Nilqawkom għal programm ieħor mill-Adba l-barra. Wasal programm ieħor jiġifieri waslet mixja sabiħa oħra llum. Ħankunu qegħdin immorru f'post li huwa familjari ħafna mal-Maltin. Fil-fatt min jaf kemm il-darba niġu hawnhekk għal xi mixja tajba, xi piknik b'xi ħobż biż-żejt jew inkella fl-imnari għax fil-fatt qegħdin il-Buskett. Iżda fil-verità kemm nafu fuqu dan il-post. Illum se nkunu qegħdin nurukom irkejjen differenti u se nkunu qegħdin nurukom ukoll kif isir bilanċ bejn l-ekoloġija unika ta' dan il-post u d-divertiment. Taqna? Il-Buskett huwa magħruf bħala l-ikbar bosk illi għandna f'Malta mifrux fuq 47 ettaru. Iżda mhux dejjem hekk kien. I-ġardini dei Bosketto ġew miġbura flimkien minn numru ta' Grammastri tal-Ordni ta' San Ġwan. Fil-fatt, il-Grammastru De Vallet kien wieħed minn tal-ewwel illi kkummissjona residenza żgħira għal kaċċa hawnhekk. Bini illi żgur kulħadd jaf bih fil-Buskett huwa il-Palazz tal-Verdala, illi kien inbena minn perit Malti Ġlormu Kassar. Dan il-palazz kien ikkummissjonat mill-Grammastru De Verdal, primarjament bħala ir-residenza privata tiegħu tas-sajf. Iżda mbagħad beda jiġi użat ukoll bħala residenza tal-kaċċa u ħa post dik il-loġġa preċedenti li semmejna tal-Grammastru De Vallet. Sas-sena 1647 kienu tħawlu numru sostanzjali ta' siġar tal-frott u anki dawk dekorattivi. Dawn għenu biex ikunu jistgħu jinħolqu il-ġonna madwar l-imsaġar eżistenti tal-ballut u tal-luq. Min barra s-siġar agrikoli taż-żebbuċ u taċ-ċitru bħal-lumi u l-bakkaljaw, insibu wkoll 3 habitats li huma tipikament mediterranji, li huma l-bosk, il-bosk tal-wied u l-makja. Fl-inħawi tal-Buskett għaw diversi habitats naturali. Nistgħu naqsmuhom f'erba' għandek il-bosk tal-wied, il-makja u x-xaj. Hawnhekk qegħdin fir-roqa tal-bosk. Fil-Buskett hawn żewġ tipi ta' bosk hemm dawk tal-ballut kif inhu hawnhekk u l-iktar wieħed komuni huwa dak tal-Prinjol. Il-bosk tal-ballut li primarjament is-siġar huma dawk tal-ballut bħalma qegħdin naraw hawn madwarna kien il-bosk oriġinali li jinsab il-Buskett, mentri dak tal-żnuber u taċ-ċipress u prinjolijiet oħrajn kien dak li żiedu miegħu il-kavallier meta ħolqu dat tip ta' ambjent dal-bosk żgħir. Il-bosk tal-ballut magħmul b'diversi saffi. L-ewwel għandek is-siġra kbira, il-balluta xewwikija jew il-balluta normali tikber fi-Gżejjer Maltin. Taraf għax għandha faċli għax għandha il-wera tagħhom ixewwek u dan adattament kemm għall-klima mediterranja u kontra ir-ra. Ir-ra tan-naċ u l-mos jistgħu jieklu minnhom. Minn barra l-ballut, però jifforma dal-kanopew pjuttost kbir għal siġra waħda, insibu diversi saffi tagħhom. Fosthom l-ewwel insibu s-saff kif qed naraw warajja ta' deru li hija siġra li tista' tikber ħafna imma anke adattata wkoll għal biex tikber taħt s-siġra oħrajn tifforma dak il-lejer ta' taħt dak is-saff ta' taħt. Minn barra dawk imbagħad insibu diversi annwali jew pjanti żgħar, pereżempju ħannewwija li tikber tipikament fid-delf f'postijiet umdi u tifforma medda taħt is-siġar. Insibu wkoll arbuxxelli tipi oħrajn bħal żebbuġija jew tipi oħrajn ta' pjanti bħalma naraw madwarna. Dan huwa l-bosk tal-ballut. Il-bosk tal-żnuber huwa kemm xejn differenti. Primarjament is-siġar l-kbar huma ta' żnuber, ta' l-Aleppo pine. Interessanti li l-kelma żnuber ġejja mill-Arbi, Sanauber, u
jibda bħal ħafna ismijiet li nsibu ta' daw il-pjanti, anke pereżempju tal-ballut. Minn barra Snuber nsib li għamel kanopew nsibu siġar oħrajn li kienu introdotti pa' ċipress Taljan jew tipi ta' ċipress oħrajn. L-Snuber bid-differenza taw diffiċli ħafna li jagħmel ċertu tip ta' saf taħt jifforma biss kanopew minħabba il-weraq tiegħu meta jaqa' jifforma saf oħxon u diffiċli biex jikbru il-pjanti żgħar bħal derru u oħrajn taħtu. Però meta jkun hawn daw ir-roqat bla siġar jiffolla il-saf ta' taħt b'diversi tipi anke ta' pereżempju iż-żebbuġija, iż-żarun, eċetera, eċetera, li jiffurmaw daw is-saffi differenti tal-bosk. U issa minn hawnhekk se nkomplu mixin lejn il-parti t'isfel tal-wied fejn hemmhekk se nsibu il-bosk tal-wied. Tlaqna. Tip ta' bosk ieħor li nsibu hawnhekk huwa da il-bosk tal-wied. Il-bosk li kien jikber oriġinali mal-qiegħ tal-wied fejn kien hemm l-ilma ġieri jew f'xi żmien tas-sena l-ilma tax-xita li jakkumula. U hawnhekk hawn minn tal-inqas żewġ jew tliet speċi li huma l-luq, is-siġra tal-luq, is-siġra tal-ulmu jew kif magħrufa wkoll bħala in-nemmiesa u anke s-siġra tal-fraxnu. Kollha tipikament tal-wied kollha pjuttost rari fi Gżejjer Maltin, però hawnhekk issib medda mhux ħażin tagħhom. Permezz tal-revelazzjoni tal-buskett tal-life saving u proġetti oħrajn, il-habitat ta' dawl siġar kien provaw jespanduh biex kemm jista' jkun anki l-pjanti assoċjati magħhom u l-annimali jikbru magħhom ikunu iktar frekwenti. Jekk mill-qiegħ tal-bosk immorru lejn il-parti ta' fuq tal-buskett li tilgħu l fuq lejn xara, hemmhekk insibu l-makja. Il-makja tipika tagħha hija b'siġar iżgħar. Mela arbuxxelli jew siġar iżgħar minħabba li ma jkunx hemm daqshekk ħamrija jkun iktar espost anke għax-xemx u anke għar-riħ. Mela fosthom apparti d-derru li tista' tgħid prattikament jikber f'kull tip ta' ambjent hawn Malta. Nsibu affarijiet bħal l-anżalor, iż-żarun, is-siġra tat-terebintu u anke ammont ta' arbuxxelli bħal jiena fil-qarn il-moża u eċċetera. Barra minn hekk f'roqat fejn ma jkunx hemm pjanti u mbagħad fejn jew ma jkunx hemm wisq ħamrija insibu diversi pjanti żgħar li huma iktar bħal tax-xari li huwa tista' tgħid l-aħħar tip ta' abitat li ssib hawnhekk. Prattikament issibu fuq il-parti ta' fuq tal-irdum fejn ħares taħtu tara l-buskett għandek ix-xara tal-Aroka li hija waħda l-ikbar xarijiet li hawn f'din parti hawnhekk u mbagħad għandek ix-xar li jmur lejn qar kbir u postijiet simili sal-irdum. Ix-xar tista' tgħid huwa wieħed mill-iktar habitats li huwa għandu diversità għolja fil-Gżejjer Maltin. L-isfortuna hija però li aħna narawh bħala roqa blat li u fl-opinjoni tagħna għax ma nitfgħux naħamrija fuq u nitfgħu erba' siġiet li fil-fatt hija ideoloġija żbaljata minħabba li għandu diversità kbira. Għalhekk, anke flimkien ma' dawn il-habitats u l-pajsaġġi tas-siġar, ix-xar ta' madwar il-buskett jifforma parti mid-żona ta' natura fejn. U l-proġetti kollha li saru hawn kollha kienu jimmiraw li kemm jimmaniġġjaw habitats imma wkoll itejbu l-istat tagħhom. Fosthom bil-żrieħ ta' diversi speċi u tħawil ta' diversi tipi ta' siġar tipiki tal-post. Il-pubbliku però għandu rwol importanti hawn għax anke jekk jiena inkun qed nimxi nhar xi ħaġa u naqtagħha hemmhekk inti kapaċi kuna ħallejt ċertu impatt. Lew qabel kollox kif dejjem ngħidu timxi fil-passaġġ. It-tieni filosofija tista' tgħid mur biha dawn il-passaġġi huwa ħu biss miegħek memorji jew forsi ritratti. Tieħux biċċiet ta' pjanti jew jekk ħad tagħmel xi ħaġa tagħmilix fost fejn taffettwa il-pjanti u l-annimali. Jekk ħad tagħmel xi attività ipprova
żomm il-kalma li hawn fil-post kemm jista' jkun. Tiġi hawn biex tgawdi il-ħoss ta' riħ, il-ħoss tal-asafar, iktar milli forsi il-mużika għolja tista' tismaħħa d-dar jekk trid. Mela ejja hawnhekk biex tgawdi mill-pajsaġġ naturali għax kif nafu kull ma jmur fil-Gżejjer Maltin dal-pajsaġġ qiegħed jonqos jew jinbidel u iktar diffiċli biex issibu mela huwa tajjeb li nirrispettaw il-post għal dak li mhux inġibuh post kummerċjali ieħor jew ta' rekreazzjoni normali. Il-Gran Mastru Laskaris permezz ta' diversi kummissjonijiet kompla fejn ħallew ta' qablu. Iżda kien hemm diversi tibdiliet, fosthom kien hemm bini ta' ħitan, konservazzjoni tal-ilma u anki tawwil ta' ħafna siġar. Din nistgħu nħarsu lejha bħala waħda mill-ewwel attentati ta' riabilitazzjoni tal-ambjent naturali li ġrat f'Malta. Kien hawn diversi abitati hawn tal-post, bħal pereżempju ix-xari, partijiet tal-bosk tal-Ballut, partijiet mill-bosk tal-Żnuber, il-bosk tal-Wied, u l-kavallier permezz tal-kummissjonijiet tagħhom, permezz ta' tibdil bl-inġinerija li sar bini ta' ħitan, l-akwedotti u l-kanali tal-ilma, u permezz anke ta' żrieħ u taħwil ta' siġar u pjanti oħrajn għaqdu daw l-abitati flimkien. Mela għandna eżempju tajjeb ħafna ta' kif wieħed għandu jipprova jirrestawra l-ambjent għal l-oriġinal. L-ambjent f'Malta kien ma kienx bħal-lum, ovvjament kien hawn iktar biodiversità, kien hawn iktar partijiet ħodor, però daw qabdu speċi indiġeni, żerja lokali tal-pjanti u ħawluhom fil-post biex fl-aħħar mill-aħħar żewqu dan l-ambjent. U għandna ħafna x'talmu minnu għax illum il-ġurnata aħna dejjem moħħna ħanejdu hekk biex ngħidilha hekk quick fixes. Għandna żona jridu nsaġġru ta' malajr iktar milli kif għamlu f'dak iż-żmien ħasbu mill-qudiem ġabru s-serja, bdew ikabru, mbagħad ħawlu u kkuraw tul medda ta' żmien. Aħna nħarsu lejn x'għandna xaw fis-suq, nġibu anke ġieli pjanti minn barra nħawluhom u r-riżultat ikun differenti. Llum il-ġurnata għandna abitat fil-buskett fejn il-partijiet li ħawel il-bniedem u l-ambjent naturali inaqdu flimkien biex għandek abitat wieħed li huwa ta' importanza fuq skala Ewropea minħabba li parti l-kbira mill-buskett fil-fatt u madwaru postijiet bħal-Girgenti wkoll huma protetti bħala siti ta' narfejn. Dan għaliex meta sarlu ir-restawr oriġinali sar bil-kuxjenza u bl-arfin ambjentali u arborikulturali tajjeb. Apparti l-aspett storiku u l-imsaġġar tiegħu, il-buskett huwa wkoll habitat importanti għal speċi u anke kriptofawna ġenerali. Kriptogammi hija kelma teknika magħmula minn ġiex termini. Il-parti ta' wara gam hija foreshort gametes li tfisser il-parti riproduttiva tal-ħejja. Waqt li kripto tfisser xi ħaġa moħbija. Pereżempju llum il-ġurnata nużaw il-kelma cryptocurrency li tfisser flus moħbija, il-flus kontanti ma jidrux imma kollox ikun diġitali. Allura kriptogammi tfisser dawk il-ħlejja li l-parti riproduttiva tagħhom ma tidirx hija moħbija. Mhux pereżempju bħal pjanti għandna l-fjuri, għandna z-żerrija, għandna l-frott, kollox jidher. Imma dawn il-ħlejja il-parti riproduttiva tagħhom huma bħal spor żgħar ħafna betu ieħor xi daqs 10 micrograms in average illi ma jidrux ishom trab. Allura fil-bidu ta' żmien Linnaeus kien ħoloq daw il-grupp ta' ħlejja u semmihom bħala kriptogammi. Fi kliem iktar fqir dawn huma pereżempju bħal muski, il-mossis, għandna l-algi, għandna il-ferns u għandna wkoll il-fungi li daw kollha dak iż-żmien kienu maqudin din il-kelma daqsxejn teknika kriptogammi. Imma llum speċjalment ħan niffukaw daqsxejn fuq il-fungi.
L-importanza hija enormi daw ħlejja, enormi daqs kemm hija wkoll mhux magħrufa. Dawn xogħolhom huwa li jiddekomponu, jkissru kelma iktar sempliċi l-affarijiet mejtin, bħal pereżempju weraq jew free eye, jew annimali mejta. Daw kieku mawġew il-kriptogrammi, kieku mawġew il-fungi, kien jibqgħu jippaljaw fuq xulxin u jagħmlu ġifieri ambjent mhux abitabbli għax anke pjanti mhux jistgħu iktar jittilgħu mill-ħamrija għax ikun hawn ħafna debri. Allura daw il-kriptogrammi, daw il-fungi speċjalment, xogħolhom huwa li jkissru u jerġgħu jġibu n-nutrijenti minn daw l-affarijiet mejtin u jġibu allura fil-ħamrija. Fil-buskett insibu diversi speċi uniċi. Fost daw il-200 speċi u 300 speċi li busket nistgħu nsemmu ftit eżempji. Pereżempju għandna il-ballun tas-siġar, di tkun ballun iswed li kien jħobb jikber mal-qoxra tas-siġra, mal-bark tas-siġra. Fil-bidu kien maħsub li jinsab il-busket dal-fungu partikolari, ma mbagħad biżmien instab postijiet oħra Malta. Għandna wkoll partikolari il-busket dik li bl-Ingliż jgħidula chicken of the woods, din hija faqqieħ isfar, jisu tip ta' bracket fungus li jikber ma' tip ta' balluta partikolari, il-balluta Angliża. Fungu rari ma' l-busket magħruf li hawn xi ftit postijiet minnu. U eżempju oħra, peress li l-busket insibu ħafna żnuber, hemm dak il-faqqieħ li jikber tipikament taħt l-żnuber, taħt il-pine trees biex niftiehmu. U bħal dan l-faqqieħ vjola u kif ukoll il-faqqieħ ta' żnuber. Tajb li nfakru peress li dawn il-fungi u ħafna mill-kriptogrammi iridu l-ilma, dawn insibuhom fl-aqwa tagħhom fi żminijiet tax-xita. Sewwa, allura dawn il-faqqieħ jikbru anke l-busket jikbru speċjalment bejn Ottubru u Jannar. Mbagħad kif il-ġurnata tibda tisħon, kif is-sena tibda tisħon u x-xita tibda tonqos, il-faqqieħ mbagħad ma narawx iktar. Numru ta' insetti u ta' brimp insibuhom biss fil-buskett. Insibu wkoll qatt ta' safar kemm dawk residenzjali kif ukoll dawk migratorji. Illum il-buskett huwa sit ta' Natura 2000, sit ta' importanza komunitarja kif ukoll żona speċjali ta' protezzjoni għall safar. Fil-fatt, wieħed mill-proġetti li hawn għaddejjin bħalissa huwa reintroduzzjoni ta' speċi li kienet kważi inqerdet għal kollox, il-barbaġan. Il-barbaġan sa snin 70 kien bejgħet regolarment fil-Gżejjer Maltin u propju għal diversi fatturi fosthom anke t-teħid tiegħu illegalment mis-salvaġġ u anke kien hawn żvilupp ukoll ta' ċertu bini rurali li beda jerġa' jiġi tista' tgħid rinnovat u kien propju l-postijiet fejn il-barbaġan fil-fatt bl-Ingliż huwa barna u fejn propju l-aktar jieħu gost li jbejjed dit-tara. Sfortunatament mill-sebgħinijiet sa llum nistgħu ngħidu li l-ispeċi kienet waqfet milli tbegħet fil-Gżejjer Maltin u propju 4 snin ilu l-FKNK, anzi tal-proġett kien ilu għal ħafna snin jiġi diskuss, imma 4 snin ilu l-FKNK ħadet l-immaniġjar ta' razzett tal-bal fejn qegħdin illum ġewwa l-buskett u propju flimkien mal-era u ambjent Malta bdejna niddiskutu biex llum il-ġurnata għandna guvi fejn huma l-faċilità ta' tnissil tal-barbaġan fejn barbaġan jiġi mnissel f'din il-faċilità u mbagħad jiġi introdott lura fis-salvaġġ. Bħalissa qiegħed jiġi introdott li jenna l-aħħar kles nagħmlu introduzzjoni tal-ispeċi tal-barbaġan fil-buskett u tinħarsu l-qudiem biex immorru f'postijiet issa anke urbani. Barbaġan mhux uniku biss Malta, ma l-sottospeċi tal-barbaġan tal-Mediterranija waħda partikolari. Fl-Ewropa għandna diversi sottospeċi u s-sottospeċi tal-Mediterran għandha ċertu tista' tgħid identifikazzjoni li hija distinta minn dawk li nsibu pereżempju fl-Ingilterra. Dan huwa proġett interessanti ħafna li qed naraw kif din l-ispeċi bil-mod il-mod qed terġa' tieħu l-ħajja. Dan il-proġett aħna nemmnu li kull speċi li tiġi nieqsa mis-sistema tal-ekoloġija tkun qiegħed taffettwa fl-aħħar mill-aħħar biodiversità kollha tal-abitat. Barbaġan huwa speċi importanti għall biodiversità, importanti għaliex jista' jkun ta' kontroll naturali anke għal diversi fatturi huma problematiċi li nsibu f'żoni rurali, bħal pereżempju l-kontroll tal-ġrieden. Barbaġan waħdu f'sena studji juru li jkoll il fuq minn 1000 ġurdien waħdu ġifieri
mek naraw kontrolli li jkunu effiċjenti u fl-aħħar mill-aħħar l-ekoloġija qiegħda taħdem b'mod naturali. Hawnhekk il-metodoloġija nużaw ta' ċertu ġranet il-barbaġanni mill-frieħ neħduhom minn ġolguva għandna sistema dik l-Ingliż jgħidula hacking process fejn għandna kaxxa li tista' tgħid tara kważi il-buskett kollu daw il-suġġetti jintelqu f'din il-kaxxa jibqgħu jiġu magħlufin hemmhekk bikel livers sakemm sa ċertu punt niftħu din il-kaxxa u ma jkunu jistgħu liberalment meta jixtiequ jmorru jiġu u jibqgħu jagħmlu dan għal ġimgħat sħaħ sakemm ikunu kapaċi jkaċċjaw waħedhom u mbagħad jibdew jutilizzaw il-madwar bħala tista' tgħid id-dar ġdida tagħhom. Din is-sena waħħalna 3 bejtiet fil-buskett għandna waħda wkoll fuq Palazz Verdala bejtiet artifiċjali li qed jintużaw fi proġetti oħra fl-Ewropa biex ikunu jistgħu jiffaċilitaw aktar it-tnissil tal-barbaġan fis-salvaġġ. Ġifieri aħna naraw anke llum il-ġurnata nużaw GPS transmitters fuq is-suġġetti qed nitilqu biex nitalmu aktar l-atteġġjament tagħhom fis-salvaġġ inkunu nafu fejn qed imorru, fejn qed jikkaċċjaw, fejn qed jorqdu u nkunu nistgħu nitalmu aktar u nkunu nistgħu nutilizzaw dik l-informazzjoni biex dal-proġett fl-aħħar mill-aħħar nifirxuh ma' gżejjer Maltin f'Malta u għawdex ukoll. Daw il-bejtiet nisperaw li issa l-barbaġi jibda jbejjet waħdu fis-salvaġġ biss minn dal-aħħar snin l-aħħar barbaġan niltlaqna propju s-sena l-oħra għadna naraw anke fuq is-sistema ta' sigurtà tagħna matul il-lejl iġu iżuru il-razzett tal-bal u huwa tista' tgħid episodju u mument kemm emozzjonanti u kif ukoll qed nuru li dan il-proġett qed ikun ta' suċċess. L-inġinerija tal-ilma kif ukoll l-4 rtizet storiċi li hawn fil-buskett ġew irrestawrati riċentament. L-irtizet storiċi li nsibu hawnhekk huma tal-bal li jinsab warajja, hawn wieħed jismu tal-bosk, ieħor tal-orof u ieħor tal-ispirtu. Fi żmien l-Ingliżi kien hawn numru ta' funtani u anke bini li sfortunatament kellhom iżżarmaw biex minflokhom tinbena l-barrakka tal-metall u anki żoni addizzjonali ta' tħawwil tas-siġar. Issa minn fejn ir-razzett tal-bal bdejna tillejn lejn ix-xara fejn issa se naraw makkja tipika ta' dan il-post b'diversi speċi bħal tad-deru, bħal tat-terbintu u bħal tal-anzalor. Tlaqna. Hawnhekk wasalna fil-parti ta' fuq tal-buskett fejn nistgħu narawh mifrux taħtna. Issa jekk nibqgħu mixjin ninnutaw kif il-pajsaġġ jibda jinbidel u naraw anki l-irdumijiet ta' ħaddingli. Taqna. Dan il-wiet jibqa' sejjer sa Wied Gananu, iżda għallum il-mixja tagħna tieqaf hawnhekk. Nispera li ħoġbitkom u li ħadtu gost daqskemm ħadd gost jiena. Il-fatt kurjuż tal-lum. Żarbun tipiku tal-mixi għandu jservikom 500 mil. Jiġifieri tistgħu tibdew timxu bil-mod il-mod b'moħħkom mistrieħ għaliex għandkom ċans 500 mil. Il-ġimgħa d-dieħla fil-programm li jmiss se nkunu qed immorru fl-inħawi tal-Victoria Lines kif ukoll fil-ġnien l-Arusa tal-Mosta. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla.